Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg qal li l-Prim Ministru Robert Abela m'għandux kredibilta u li kellu 13 sena biex ibiddel lil Malta iżda minflok fi kliemu kabbar il-frustrazzjoni. Waqt li kien qed jindirizza mass meeting fis-Siġġiewi qal li l-Prim Ministru huwa ossessjonat bil-poter u li qed juża l-Gvern bħala magna elettorali għal vantaġġ partiġjan. Għalli jrid jara pajjiż li mhux biss jikber ekonomikament iżda li jkun aktar nadif, ġust, organizzat u ffukat fuq il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Sostan li Malta m'għandix għalfejn titlef l-identità biex timxi l-qudiem. Fid-diskors tiegħu Dr. Borg għamel referenza għal diversi proposti li l-partit ħabbar matul il-ġimgħa. Fosthom semma l-estensjoni tal-lif tal-maternità għal 6 xhur paga sħiħa, 4 ġimgħat lif tal-paternità u 15 ġurnata lif imħallsa meta tfal jimirdu, inkluż għal persuni self-employed. Għalli Partit Nazzjonalista fil-Gvern jagħmel dan għax jemmen fih meta jgħid li jrid itejjeb il-kwalità tal-ħajja għal poplu Malti wawċi. Għal il-miżuri tal-Partit Nazzjonalista mhumiex populisti, iżda ta' ġustizzja soċjali u favur in-negozji. Irreferaw wkoll għal proposti ekonomiċi tal-Partit Nazzjonalista fosthom investiment f'setturi ġodda tal-AI, id-data, in-new space u l-proġett Port fil-Marsa. Semma wkoll it-tneħħija tat-taxxa tas-suċċessjoni u t-traħħis medja ta' 30% fil-kontijiet tad-dawl mill-bidu tas-sena d-dieħla. Semma l-proposta tal-Mediterranean Maritime Hub f'Hertz Bank u akkuża lil Dr. Abela li hu marbut mal-politika ta' tfih ta' tajn. Irrimarka li huma jemminx f'din il-politika u li daħal fil-politika biex joffri nifs ġdid. Sostna li hu xokkanti li l-Prim Ministru li ħa ġurament biex jisalvagwardja l-Kostituzzjoni ta' pajjiżna ammetta pubblikament li ltaqa' ma' kontrabandist u li lanqas irrapportah lill-Pulizija. Għalli kontrarju għal dak li qed jgħid ieħor il-miżuri huma studjati, fattibbli u kalkulati breqqa minn tim ta' esperti u li se jagħmlu l-ġid għal Malta u Għawdex. Għalli din l-elezzjoni tħabbret fid-dlama x'fi kliemu hekk kien jaqbel lill-Partit Laburista. Għalli l-elezzjoni sejħet għax il-Prim Ministru kellu bżonna u sostna li kull ġurnata tal-kampanja qed tikxef għaliex saret. Għalli l-Partit Laburista prova juża l-biża' u joħloq sens ta' urġenza meta għamel referenza l-instabilità ġeopolitika. Dr. Borg għalli l-akbar żball ta' Dr. Abela kien li sottovana tal-poplu u li dan ituħossa f'kull lokalità li qed iżur. Irrimarka li l-proposti tal-Partit Laburista huma ta' paniku u li Dr. Abela huwa negattiv u li qiegħed jattakkah. Żied li fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista jibqa' l-underdog iżda jemmen li jista' jirbaħ l-elezzjoni ġenerali. Tem li huwa biss Partit Nazzjonalista fil-Gvern li jwettaq dak li wiegħed.